Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nilqawkom sens ta' fidi kbira għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet sbieħ tal-Erbat tal-Madonna u magħkom barrintom preżenti nilqgħu Maltinawċi li jkunu jsegwuna permezz tat-televiżjoni jew nkella permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. U nilqgħu b'mod speċjali l-immigranti tagħna, speċjalment dawk fl-Awstralja, ġewwa Melbourne f'Bacchus Marsh jagħmlu l-Erbat ukoll tal-Madonna u jsegwuna. Xi wħud minnhom bħalissa qegħdin magħna għal mumenti ta' mistrieħ u jgħidulna kemm jieħdu pjaċir jingħaqdu magħna spiritwalment f'dawn il-mumenti. Aħna poplu wieħed, aħna nixtiequ nixbħu iktar lill-Verġni Marija, aħna nixtiequ li ġol-qalb tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inrawmu dawk il-virtujiet li kellha bħala d-dixxiplu perfett tal-Mulej. Dil-qudiesa tal-lum se nofruha għall-Erwieħ ta' Joe Varisbiteri u Marija Bajjada, illum hija s-solennità tal-Apostli San Pietru u San Pawl. U tiegħu narfu ftijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox li jilkom ħuti li jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt dimirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija den Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha li jilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jafrina rnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-ard lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħru kimberku, nadurawk natuġieħ, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf ta' Alla bejn il-Missier. Ent li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ent li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana, ent li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti timlina b'ferħ qaddis f'dan il-jum ta' festa solenni ġieħ l-Apostli San Pietru u San Pawl. Għamel li l-Knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom kif bihom int qiegħed fija s-sisien tar-reliġjon. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix wisaltak flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Għal-ħabta ta' dak iż-żmien, is-Sultan Erodi mett idu fuq xi ħud mill-Knisja biex jaħqarhom. Huwa qabad lil Ġagbu ħu Ġwanni u qatalu rasu. Imbagħad meta ra li dan oġob lil Lut qabad il-Pietru wkoll. Dak iż-żmien fi żmien il-festa tal-Għażmi, meta arrestaħu ta' fuq il-ħabs bagħat 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed biex joqogħdu għassa tiegħu bil-ħsieb li wara lejt iresqu quddiem il-poplu. Pietru mela kien arrestat fil-ħabs. Fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla għalih bil-ħerqa. Fil-lejl stess ta' qabel ma' Erodi kellu joħroġ lil Pietru, dan kien rieqed bejn żewġ soldati marbut b'żewġ ktajjen u kien hemm għases oħra mal-bieb tal-ħabs. Daqqa waħda der anġlu tal-Mulej u daw li d-dama l-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġembu, qajmu u qallu, malajr, u l-ktajjen weqgħu minn majdeħ. Imbagħad l-anġlu qallu, tħażżem u ilbes il-qorq, u Pietru hekk għamel. U reġa' qallu,
dawwar il-mantar miegħek u ejja warajja. Pietru ħareġ u mar warah, bla ma ntabaħ li dak li qed jiġri permezz tal-anġlu kien veru. Stħajjel li kienet xi viżjoni. Għaddew l-ewwel għassa u t-tieni wkoll. U waslu ħdejn il-bib tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew treq flimkien. Meta f'daqqa waħda l-anġlu telaq miħdeħ. Imbagħad Pietru ġef tiegħu u qal: issa naf tassew li l-mulej bat l-anġlu tiegħu u ħelisni minn id Erodi u minn dak kollu li l-lut kienu qegħdin jistennew li jsir. Il-kelma tal-mulej. L-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej, tifirħu dejjem fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisemgħu il-fqajrin u jifirħu. Jeħles lil min jibża mill-mulej. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u eġibni, minn kull biża tiegħu ħelisni. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. L-anġlu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistkemm fih. It-tieni qari. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Għażiż, ngħid għalija demmi ġa mxerreb sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabad it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa għalija il-kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust u mhux lili biss imma wkoll lil dawk kollha li kienu għexu fil-imħabba tad-dera tiegħu. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisemgħuha. Hekk jien xfajt meħlus minn ħaq lill-jum. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Alleluja. Alleluja. Inti Pietru u fuq dil-ġebla jna nibni l-knisja tiegħi u l-bibien tal-infern ma jelbuwix. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċeżarea ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu qalilhom: min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma weġbuh: xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U għabex mun Pietru qallu: inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: ħini jient x'mun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rikdan, imma missieri li hu fis-smewiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq dil-blata jiena nibni l-knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwix. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewiet. Kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewiet u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewiet. Il-kelma tal-mulej. Tifhi? F'ħajjitna niġu f'sitwazzjonijiet fejn ikonna nagħmlu stqarrijiet fuq l-intenzjonijiet tagħna. Meta aħna inħobbu lil xi ħadd, kemm il-darba nagħmlu din l-isqarrija tal-imħabba jagħmluha il-miżżewġin bejniethom, anzi b'mod formali quddiem in-nies dakinhar ta' żwieġ tagħhom,
Aħna s-saċerdoti nagħmluha dakinhar tal-ordinazzjoni tagħna fejn iwedu ubidjenza kbira lejn l-isqof u lejn is-suċċessuri tiegħu. U anke l-apostli kellhom l-okkażjoni fejn jagħmlu l-isqarrija tal-imħabba tagħhom lejn il-mulej. Smajna fit-tieni qari l-isqarrija ta' San Pawl fl-ittra tiegħu lil Timotju fejn jgħid tqabat it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. F'kelma waħda u qed jara l-ħajja tiegħu bħala taqbida, bħala ġirja, bħala ħarsien, bħala għoża tal-fidi. San Pietru liema sqarrija jagħmel? Jagħmel l-isqarrija quddiem il-mulej meta il-mulej jgħidilhom intom min tgħidu li jien. Jaqbes Pietru jgħidlu inti il-Messija bin Alla il-ħaj. Dawn huma żewġ sqarrijiet kbar ta' dawn iż-żewġ apostli llum qed niċċelebraw il-martirju glorjuż tagħhom u l-Verġni Marija. Fejn għamlet l-isqarrija tagħha? Il-Verġni Marija għamlet l-isqarrija tagħha meta quddiem l-anġlu meta jgħidilha sa twieġeb tgħidlu jiena l-qaddejja tal-mulej. Ħajsir minni skonta jien ma jien ħadd. Jien sempliċement qaddejja. ħajsir minni skont kemtek li hija tweġiba ta' fidi kbira, hija tweġiba ta' abbandon, hija tweġiba li tħares il-qoddim. Dawn huma l-isqarrijiet li lilna llum jimlewna b'entużjażmu ġdid f'din l-erba tal-Madonna biex aħna wkoll fil-waqt li l-mulej jgħidu lejna u intom min tgħidu li jien, aħna nagħmlu l-isqarrija tal-fidi tagħna imdawlejn mill-kelma tal-Alla. Il-Papa jgħidilna meta kien hawn fostna il-kriżi tal-fidi, l-apatija tal-prattika ta' twemmin fuq kollox fi żmien ta' wara l-pandemija u l-indifferenza ta' żgħażagħ għall-preżenza tal-Alla mhumiex argumenti li għandna rradbu għax naħsbu li ftit jew wisq ċertu spiritu reliġjuż għadu sħiħ. Noqogħdu attenti il-Papa. Aħna nagħmlu festi sbieħ wieħed minn dawk li nħobb il-festi, imma jekk mhux se ngħixu l-element nisrani fil-festi inkunu niċċelebraw il-paganiżmu tal-festi. Jekk iż-żgħażagħ tagħna jiċċelebraw bil-kbej fil-marċijiet u jagħmlu sewwa nifirħu magħhom, imma ma jirfsux lejn il-Knisja, ma jiltaqgħux mal-mulej fis-sagramenti jeżis tar-rikonċiljazzjoni u tat-tqarbejn, dik hija nofs festa, mhux festa sħiħa. Inutli noqogħdu ngħidu kemm kellna festa sabiħa jekk ħafna minna inklużi aħna ma nidħlux fi spiritu ġdejt nisrani b'ħeġġa kbira biex nimitaw il-patrun jew il-patruna tagħna, speċjalment kif tkun il-Verġni Marija, u naħsbu li għax it-temp ippermetta, għax kellna ħafna nies, għax kollox mar skont il-programm, il-festa rnexxiet. Festa nisranija tirnexxi jekk niġġeddu spiritwalment, jekk nikkonvertu mit-triq tagħna, jekk isservina biex nitħeġġu iktar għat-talb u għall-imħabba ta' bejnietna. Il-bqija huwa duħan, bħad-duħan li jħalli warajh ir-refat sbieħ li jkollna fit-dħul u fil-ħruġ u fil-marċijiet tagħna. Eżis, jien magħkom ma nilludux irwieħna għax ix-xitan jaf jagħmilna bl-affarijiet u jgħidilna marret sew il-festa. Imma aħna d-domanda tmur sewwa għalina l-insara meta mqar wieħed minn dawk tal-folla jidħol u jirrikonċilja lilu nnifsu mal-mulej u ma' sħabu. U jkompli il-Papa u jgħidilna fil-fatt xi drabi il-qafas ta' barra jista' jkun reliġjuż. Aħna f'isem reliġjon nagħmlu il-festi mhux hekk. Imma wara dik il-libsa l-fidi tkun qed teqdim għax il-fidi jew tiġġedded jew teqdim. Ma tistax tibqa' l-istess. Fil-fatt, kliem il-Papa, il-gwardarobba eleganti tal-ilbies reliġjuż mhux dejjem taqbel ma' fidi ħajja li tiġi mid-dinamiżmu tal-evanġelizzazzjoni. Hemm bżonn nassu, kliem il-Papa, biex il-prattika reliġjuża ma tirriduċix ruħha għal ripetizzjoni ta' repertorju tal-passat, imma tkun tesprimi fidi ħajja miftuħa li xerret il-ferħ tal-Vanġelu
Għax il-ferħ tal-Knisja u li tevanġelizza. Mena mhux nagħmlu l-programm tal-festa bħas-soltu, mhux noħorġu ndoqqu l-innu lill-patruna tagħna li ndoqqu l-innu marċ, li nifirħu, li nagħmlu barka sagramentali, li ndoqqu xi tantu mergu sabiħ ħafna, imma fir-realtà ma nkunu evanġelizzajna xejn. L-ikbar domanda x'inidur fuqna l-mulej, taħsbu li b'dan kollu qed tagħtuni qima? Aħna jridu nirrispondu. Kull wieħed mhux bir-raħal jew bil-belt tiegħu, kull wieħed mod personali. Iva mulej, jieqed nagħtik qima, jien nisqarrek bħala missier tiegħi, bħala l-messija tiegħi, għax jien il-fidwa nafa lilek. Jekk mhux se naħdmu għal dan, kollox huwa duħħan. U l-Papa jgħidilna huwa gwardarobba eleganti tal-ilbies reliġjuż. Gwardarobba ġifieri kollox wirja ta' barra imma minn ġewwa imnawrejn. Nitolbu lill-Verġni Marija fil-bidu ta' dan l-istaġun tal-festi. Il-festi huma sbieħ parti mill-kultura tagħna u jistgħu jkunu okkażjoni fejn nerġgħu niġġeddu fil-fidi tagħna. Nisimgħu kliem il-Papa ħalli ma jkunx ġie hawnhekk fraħna bih riġna l-ktib tat-tifkira u kliemu tir mar-riħ. Għalhekk qegħdin nimmeditaw f'dawn l-erba'. Dejjem nitolbu lill-Verġni Marija biex nifhmu x'qalilna l-Papa meta qalilna il-ferħ tal-Knisja mhux il-marċijiet wisfejn u d-daq, imma l-ferħ tal-Knisja u li tevanġelizza li xandar il-Vanġelu. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej, ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej biex tqajjimna min-nas tagħna, biex tqajjimna mid-drawwiet firħa tagħna, għax ħafna drabi neħakmu minn drawwiet reliġjużi imma ir-ruħ tagħna ma tikbirx, u aħna nixtiequ li r-ruħ tagħna tikber billi tissaqqab l-ilma ġdejt li joħroġ mill-kelma ta' Alla. Nitolbu. Nizzaw bimħabba u b'sakrifiċċju kbir il-festi tagħna biex jarfu jwasslu il-Kristu u l-ferħ tiegħu lil dawk kollha li jieħdu sehem f'dawn il-festi jeżistana. Nitolbu tina il-grazzja biex kull okkażjoni anke l-festi tagħna jsiru okkażjoni ta' tiġdid spiritwali biex niġġeddu fl-imħabba tagħna lejk mulej, biex niġġeddu fl-imħabba lejn ir-rieda mqazza tiegħek il-providenza, biex ikonna il-kuraġġ illi nxandru bil-ferħ il-Vanġelu tiegħek. Nitolbu għal-Papa għandu vjaġġ diffiċli lejn il-Kanada fil-jiem li ġejjin, nitolbu ħafna għalih biex il-mulejja tieħi s-saħħa illi kif qalilna f'dal-jiem ġejja l-qudiem qed juża l-bastun issa m'għadux fuq il-wheelchair. Nitolbu ħafna għalih biex il-Madonna tgħinu ħalli il-Kanada sejjer biex jitlob maħfra f'isem il-Knisja għal dawk li ma trattajnihomx tajjeb, għal dawk li aħna konna nsejħulhom indiġeni, ġifieri n-nies tal-Kanada tal-bidu illi ħafna drabi ippruvajna ngħinuhom imma ħafna drabi għarraqnilhom ħajjithom minflok għennihom. Il-Papa se jitlob maħfra ta' dan. Il-Knisja titkom dillhom illi tkun kapaċi iġġeddet il-maħfra u tiftaħ idejja lejn kulħadd. Nitolbu lill-mulej biex fid-dawl tax-xhieda ta' San Pietru u San Pawl aħna nkunu kapaċi nerfgħu il-qalb tagħna lejh, niftħu il-qalb tagħna bl-emozzjonijiet kollha tagħha biex nuruh imħabbitna kif uritu l-Verġini Marija meta mxiet warah bħala l-ewwel dixxiplu tiegħu. Indawru l-ħarsa tagħna lejn il-Verġini Marija f'dan il-kwadru mirakulus tagħha u hemm impoġġu fil-qalb tagħha il-ħtiġijiet ta' ħutna l-morda, speċjalment dawk li qegħdin jirċievu xi kura barra minn Malta, għal dawk li huma morda f'pajjiżna, għall-anzjani kollha tagħna, għall-missjonarji Maltejn u Awċejn. Il-bieraħ tħabbret il-mewt tal-rida ta' missjonarju mill-Musta Dun Juan Karwan iltqajt miegħu meta konna il-Brażil, miet bħart attek fil-missjoni ġewwa il-Brażil. Nitolbu ħafna għalih. Dawn huma messaġġiera tal-paċi li jagħmlu nur kbir lill-Knisja Maltija u Awċija. Ejjew nippreżentawhom fil-qalb tal-Verġni Marija.
ngħidula bil-qalb. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Itolbuhom biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla l-Missieri li jista' kollox. Għamel mulej li jittalb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwassal quddiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom lill-ismek u bl-istess talb ikonna l-għajnuna biex niċċelebraw dan is-sakrifiċċju bħala għaddejja fidili tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa b'xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem illi tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax inti jogħġbok timlina bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru il-mexxej ewlieni fl-isqarrija tal-fidi, Pawlu li mgħallem għaref fit-tfissir tagħha, wieħed waqqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael li ieħor xerret l-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għalija sejjaħtilhom. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu il-familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ li d-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewiet, mbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tali disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Jiena inħobbok u nadurak. Dan u il-misteru tal-fidi inħabru il-mewt tiegħek mulej inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirroddulek ħajra xogħġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Mit-ċokkon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna illi nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Ġew Varispeter u Marija Bajjada li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, niftakru fil-mejtin kollha tagħna. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Alla Marija ma' żewġha San Ġusepp ma' apostli, speċjalment l-apostli Pietru u Pawlu u l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbħuk. Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nersqu lejn il-qalb tal-missier, dik il-qalb li tant ħabbew il-qaddisejn Pietru, Pawlu, il-Verġin Marija daw kollha li resqu lejn il-qubur tal-ħnina tal-Alla. Ejjew induqu ftejt minn dik il-ħlewwa u l-maħfra u l-faraġ illi hemm f'dik il-qalb bit-talba li se ngħidu flimkien. Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dunubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem midnu imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha stimulada li inti trid fija int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu bil-qalb il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tinekki id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jnekki id-dnubiet tad-dinja ħen jindawk l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tas-Santissima Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija infaħruk fl-eternità. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija mtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem, nitolbu. Issa li ħadna qawwa ġdida b'dan is-sagrament, nitolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja hekk li nitwettqu dejjem fl-imħabba tiegħek u nżommu sħiħ qalb waħda u ruħ waħda bejnietna maqudin fil-qsim tal-ħobs u t-tagħlim tal-Apostli bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Maria,